Min bukketti sa kartolini, min xemat sa ċikkulatini, il-qalb tibqa' marbuta mal-imħabba u ma' jum San Valentinu billi bħall-imħabba hija essenzjali għal-ħajja. L-idjoma Maltija taraf l-importanza tal-qalb b'bosta qwilu idjomi. Xi drabi nesprimu kwalitajiet ta' persuna billi l-qalb natuha kulur. Ngħidu aħna fl-espressjoni qalb ħadra sabiex nuru kefrija, jew qalb sewda sabiex nesprimu n-niket. Drabi oħra li l-qalb natuha karatteristiċi fiżiċi jew materjali, bħal meta ngħidu qalb ibsa jew qalb xirfa għal min ma jħossx għal ħaddieħor. Qalb ta' zokkor jew qalb ta' deb għal min ikun twajjeb u jaħseb f'ħaddieħor. Għal nies altruisti nużaw ukoll l-idjomi qalb tajba, qalb ħanina u qalbu fidu. Xi drabi niddeskrivu l-kwalitajiet ta' karattru permezz tad-daqs tal-qalb. Ngħidu aħna qalb żgħira tirreferi għas-sensitività, filwaqt li qalb kbira tirreferi għall-ġenerożità. Fl-idjoma Maltija, il-qalb hija wkoll simbolu ta' qlubija, jiġifieri ta' kuraġġ. Persuna li tagħmel il-qalb tqawwi qalbha jew turi qalb tal-jun hija persuna li tagħmel il-kuraġġ sabiex teleb id-diffikultajiet li ssib qudiemha. Bil-kontra ta' min jagħmel xogħlu kontra qalbu, fuq qalbu jew b'nofs qalb. L-idjomi u l-qwil Maltin bil-qlub jafu jkunu aktar sentimentali u jservu ta' espressjoni aktar diretta tal-imħabba, dik l-emozzjoni li tirbaħ fuq kull emozzjoni oħra. Tul dan ix-xahar, spiss nisimgħu lil maħbubin isejħu l-xulxin qalbi, qalb ta' qalbi, jew għaxqa ta' qalbi. Meta nkunu mal-maħbubin tagħna, inħossuna komdi niftħu qalbna u fl-ewwel inkontri tagħna ma' xulxin, qalbna tibda tferfer jew tħabbat sitta. Min barra għad sabiħ ta' idjomi, il-sinna huwa moni bi qwil sbieħ li jsemmu l-qalb, qwil b'pariri siwja għas-sena tal-imħabba. Omijietna u missirijietna għarfu li min barra x-xogħol ibes tar-raba u tas-sajt, il-bniedem irid ukoll il-wens tal-imħabba. U għalhekk ħallewlna proverbji bħal fejn tħobb il-qalb jimxu r-riġlejn. Bot mill-għajn, bot mill-qalb. U kull qalb trid oħra. Hemm bosta qwiel u idjomi marbuta mal-qalb, imma lissa nieqfu hawn billi semmejna biżżejjed qlub biex iservuna aktar minn San Valentinu wieħed. Il-Sinna jixtieq jirringrazzja lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litterizmu, lill-Kunsill Malti għall-Arti u l-Kultura, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol, lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti u lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università.